Il-Gvern laqa b'mod pożittiv ir-rapport ta' tbassir ekonomiku tax-xitwa maħruġ mill-Kummissjoni Ewropea. F'kummenti lil mezzi tax-xandir, il-Prim Ministru Joseph Muscat għalhekk dwar it-triq il quddiem. Aħna xogħolna issa li ma noqogħdux kif jgħidu bl-Ingliż, we don't rest on our laurels, ma noqogħdux fuq dak li qed tgħid il-Kummissjoni, ma naħdmu mhux biss nilqgħu għal dik il-bassir imma neċċeduh, immorru aħjar minn qed jbassru. Intant fi stqarrija dwar ir-rapport ta' tbassir ekonomiku tax-xitwa, il-Partit Laburista qal li dan ir-rapport ser jkompli jżid l-ottimiżmu li l-poplu Malti Wawċi qed iħoss, fejn il-poplu qed jara li l-affarijiet mexxin il quddiem minkejja li pajjiżi oħrajn Ewropej għaddejjin minn problemi. Il-Partit Laburista qal li l-miżuri li qed jimplementaw jaddotta l-Gvern qed jaħallu l-frott mixtieq fl-ekonomija ta' pajjiżna, kif l-istess Kummissjoni Ewropea qed tkompli tipproġetta tkabbir ekonomiku dinamiku u rata ta' qatt baxxa. Dan fl-istess waqt li rriżulta li d-deficit u d-dejn nazzjonali ser jibqgħu niżlin dejjem aktar l-isfel. Il-Partit Laburista qal li dan ir-rapport ser iservi meta jkun hemm diskussjonijiet dwar jekk Malta għandix tibqa' taħt il-lenti tal-proċedura ta' deficit eċċessiv, l-istess proċedura li daħħalna fiha Gvern Nazzjonalista. Ir-riżultati f'dan ir-rapport jkomplu jkattru l-ottimiżmu. Din hija Malta ottimista temm jgħid il-Partit Laburista.